Il-Bord tal-Awtorità għall-Ambjent u Riżorsi l-ERA approva r-rapport ta' assessjar għall-impatt ambjentali dwar l-applikazzjoni għall-iżvilupp tal-impjant il-ġdid li se jibdel l-iskart organiku fil-elettriku u compost bħala parti mill-kumpless EcoHive tal-WasteServe. Il-konsiderazzjonijiet tar-rapport u tal-istess ERA dwar il-proġett jiffurmaw parti mill-proċess quddiem l-Awtorità tal-Ippjanar biex jiġi determinat il-permess tal-iżvilupp meħtieġ għall-bini tal-impjant il-ġdid li se jirrivoluzzjona l-mod kif jiġi trattat l-iskart f'pajjiżna u se jkontribwixxi għall-implementazzjoni tal-Pjan Nazzjonali fit-tul għall-ġestjoni tal-iskart sal-2030. Malta diġà qed tipproċessa l-iskart organiku kollu li jiġi separat fil-boros il-bojot mir-residenzi u n-negozji u tikkonvertih f'elettriku permezz tal-impjant esistenti tal-WasteServe. Madankollu kwantitajiet kbar ta' skart organiku għadhom qegħdin jintremew illegalment fil-borża sewda u jispiċċa fil-miżbla. Fi stqarrija l-ERA qalet li fi żmien li ġej il-familji u n-negozji mistennija jkomplu jżidu separazzjoni tal-iskart organiku, inkluż b'miżuri u inizjattivi differenti bħall-infurzar ta' regolamenti obbligatorji dwar is-separazzjoni tal-iskart li daħlu fis-seħħ din is-sena stess. L-impjant il-ġdid propost mill-WasteServe se jkun kapaċi jlaħħaq mażida fil-proċessar tal-kwantitajiet ta' skart organiku li se jinqalbu għal biogas li fl-aħħar mill-aħħar se jintuża bħala fuel sostenibbli għal ġenerazzjoni tal-elettriku. Bħala parti minn dan il-proċess l-impjant se jipproduċi wkoll kompost agrikolu bl-proċessar ta' madwar 74,300 tunnellata metrika ta' skart organiku kull sena. Bl-istudju dwar l-impatt tal-proġett l-Awtorità konfermat li l-impjant il-ġdid se jkollu benefiċċju ambjentali qawwi u kruċjali fl-istrateġija tal-immaniġġjar tal-iskart nazzjonali. Waqt is-smigħ tal-bord ġinnutat kif diġà kien hemm titjib sinifikanti fis-separazzjoni u l-immaniġġjar tal-iskart fl-aħħar snin, inkluż din is-sena li markat l-inqas ammont ta' bor is-suwed miġburin fl-aħħar 21 sena minkejja żieda fil-popolazzjoni. Min barra din id-deċiżjoni importanti l-Bord tal-ERA wkoll approva t-tiġdid ta' permess għal faċilità eżistenti għall proċessar ta' skart kummerċjali.